Il-Gvern Malti instab li ma kienx qed jikser il-liġi Ewropea permezz tal-għażla tal-ġudikanti. Dan permezz ta' deċiżjoni tat il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja it-tlieta filgħodu f'kawża li fetħu l-avukati Simon Busuttil, Jason Azzopardi u Therese Comodini Kakija f'isem l-Għaqda Repubblika. F'sentenza ta' 15-il paġna, il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja innutat li Malta qatt ma ħadmet kontra s-salta ta' dritt u l-liġi Ewropea. Innutat kif il-Prim Ministru Robert Abela anke mar pass il qudiem u reħa l-poter min idu fl-għażla tal-persuni li poġġu fuq il-bank tal-ġudikatura. Id-deputati tal-Oppożizzjoni u l-Għaqda Repubblika marru quddiem il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja kontra l-Gvern Malti talli il-Prim Ministru kien jaħtar ġudikant wara li jkunu għaddew mill-arbil tal-Kumitat tal-Ħatrit tal-Ġudikanti li fihem il-Prim Imħallef fost oħrajn. Il-Gvern immexxi mill-Prim Ministru Robert Abela kompla jsaħħaħ is-sistema li kienet ferm iktar rigoruża mis-snin passata fejn il-Prim Ministru kien jaqbad u jaħtar ġudikant u mingħajr arbir ta' xejn. Fil-fatt, f'riformi kbar bla preċedent, il-Prim Ministru Robert Abela reħa l-poter min idu u issa l-politiku m'għadux involut fil-proċess tal-ħatrit tal-ġudikanti. Dawn issa qed jinħattru wara sejħa pubblika u jiġu marbla u magħżula mill-Kumitat għal ħatrit tal-ġudikanti. Daw ir-riformi li wettaq il-Gvern ta' Dr. Abela sabu anke l-appoġġ tal-Kummissjoni Venezja. Ir-riformi ġew innutati fid-deċiżjoni tagħha tant li l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja faħret il-mod ta' kif jinħattru l-ġudikanti. Dan hekk kif semmit kif it-twaqqif tal-Kumitat dwar il-ħatrit tal-Ġudikatura qed isaħħaħ il-garanzija ta' indipendenza tal-membri tal-Ġudikatura. Intqal ukoll li anke jekk il-Prim Ministru jażel kandidat mhux mill-Kumitat tal-Ħatrit, xorta waħda jrid imur quddiem il-Parlament sabiex il-ġudikant jinħatar. Il-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja irrimarkat li l-Prim Ministru jista' jkollu l-poter li jaħtar ġudikant u dan minkejja li f'Malta. Dan mhux il-każ, riżultat tar-riformi li wettaq il-Gvern. Brabta ma' din id-deċiżjoni, fuq Twitter il-Prim Ministru Robert Abela laqa d-deċiżjoni tal-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja u saħaq li din tikkonferma li l-Gvern Malti jħaddan is-saltna ta' dritt u jaħdem favur is-sewwa. Qal li l-Qorti Ewropea tal-Ġustizzja rrikonoxxiet ir-riformi li twettqu u li s-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna issaħħet favur l-interessi ta' ċittadini Maltin u Għawċin. Intant f'kumment ma' One News, il-Ministru għall-Ġustizzja Edward Zammit Lewis innota kif din l-aħbar qed isserraħ ras in-nies. Imlina kuraġġ għaliex lو ħaġa sserraħ ras iċ-ċittadin illi meta mor il-qorti jaf li hemm qudiemu xi ħadd li huwa indipendenti u imparzjali, però iktar minn hekk l-amministrazzjoni Robert Abela illi fl-2020 u għadna għaddejjin sissa baqa' għaddejjin b'riformi fejn tidħol il-ħatra u d-dixxiplina tal-ġudikatura qegħdin fid-direzzjoni tajba u qed nagħmlu riformi favur il-governanza u s-saltna ta' dritt biex inkunu fuq quddiem fl-Ewropa u anke fil-komunità internazzjonali.